L-entità governattiva Sport Malta rresqet ittra uffiċjali fil-qorti kontra l-klabb tal-futbol ta' Santa Lucia minħabba ksur tal-ftehim magħha għall-użu tal-faċilitajiet bis-Sweetle Ground, b'mod partikolari il-parkeġġ li spiċċa mifquh bil-vetturi tal-kiri. Il-kontroversja li tqajmet fl-aħħar jiem ir-riżultat minn kuntratt iffirmat bejn il-klabb u l-kumpanija Princess Holdings Limited li tirrappreżenta lis-Sicily Bajkar f'pajjiżna. Għall-kumpanija li tikri l-karozzi firma l-avukat Peter Fenek, ex-kap tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista u llum President tal-Kamra tal-Avukati. L-avukat magħruf għall-qrubija tiegħu mal-Partit Nazzjonalista u b'mod partikolari l-ex-kap Simon Busuttil bħala sħab fin-negozju flimkien iffirma l-kuntratt tal-kiri tal-parkeġġ bis-Sweetle Ground ta' Santa Lucia FC fl-aħħar ta' Lulju li għadda. Is-Sawa News informat li avukat fisem Sports Malta informat lil kunsill permezz ta' email it-tnejn fejn għad li tresqet ittra uffiċjali fil-qorti li għandha tiġi komunikata b'mod urġenti lil Santa Lucia FC. Koplit li jekk l-amministrazzjoni tal-klabb tibqa' tonqos mill-obbligi tagħha, allura l-entità governattiva se teskala l-każ u jsir dak meħtieġ. Il-kuntratt kummerċjali li l-klabb għamel mal-kumpanija Princess Holdings Limited jikser ftehim ta' leasing li kien sar ma' Sport Malta fl-inizjattiva tal-Gvern li għaddi artijiet lill-assoċjazzjonijiet sportivi biex ikunu jistgħu jamministraw bl-aħjar mod il-faċilitajiet użati minnhom għal ġid tal-atleti u l-komunità li operaw fiha. Minkejja dan il-ftehim kummerċjali li firma fost oħrajn Dr. Peter Fenek biex il-parkeġġ f'dawret it-torri jittieħed mill-vetturi tal-kiri jikser il-kundizzjonijiet imposti f'dan il-ftehim minħabba li nagħlaq l-aċċess għall-pubbliku bla approvazzjoni tal-awtorità tal-ippjanar.